Ġi inaugurat jutħa ġdid fl-Istitut għall-Studji Turistiċi li se jitmexxa mill-Aġenzija Zaza u se joffri għajnuna l-istudenti tal-ITS. Dan qed isir biex ikomplu jissaħħu fil-ħiliet personali tagħhom, kif ukoll ittejbu talim informali taħt il-gwida ta' ħaddiema mill-Aġenzija Zaza li se jkunu għad-dispożizzjoni tal-istudenti kull nhar tlieta u ħamis. Waħda minn dawn il-ħaddiema hija Pamela Sammut, youth li se tkun qed dan is-servizz lill-istudenti tal-ITS. U għan kif dan l-spazju għaj uffri ambient fejn il zaza jistaw jattendu biex jissoċalizzaw fa atmosfera informali. Ixol tal jutwerker worker u għal identifika bżonni tal u l jutwerker worker taħdem flimkin ma' z-żaza biex nuħol u għattifitajiet maħħom. Segretarju parlamentari għazzaz kit għad sopparditanti għal kif dan se spazju fejn l-studenti jistaw jasprimu ruhom fi spazju sigur u għafakkar li din i għaweda oħra fil manifest elettorali. Fakkar li l-gvern u għakommess li facilita i tranzizjoni mil-ħajja studenteska għad-dinja xol Se Sejkunem programmi apposta min l-Aġenzija jazazax, fostum bil-ħajprof du worker, fej se joffru anka life skills programs. Il-Ministru responsabli mit turizmu Clayton Bartolo għal kif dan l-investiment se kompliteja l esperienza tal-istudenti li joffru servizzi professjonali fl-industrija tal-ospitalità. Nilqa' bi pjaċir dan l-investiment u li jkun hemm investimenti simili fis il li ġejjin għaliex l-istudenti tagħna jixraqilhom l laqwa <laughs> u l